Wara aktar minn 60 ġurnata ta' kampanja elettorali għada s-sibt 9 ta' Marzu, il-poplu Malti u Awċi se jivvota sabiex jażel liema gvern se jkun qed imexxi l-pajjiżna fil-5 snin illi ġejjin. B'kollox huma 332,819 il-persuna li huma eligibbli li jivvotaw. Minn dawn 6,523 persuna ma ġabrux id-dokument tal-vot. B'hekk dawk li jistgħu jivvotaw għada fl-elezzjoni ġenerali jammontaw għal 326,296. Mit-326,296 persuna eligibbli li jivvotaw f'din l-elezzjoni, 29,000 se jivvotaw għall-ewwel darba. Minn fost dawk li ħajjivvotaw għall-ewwel darba hemm elfejn votanti li mhumiex imniżlin fir-reġistru elettorali pubblikat f'Ottubru li għadda. Dan għaliex għalqu 18-il sena wara li ġie ppubblikat dan ir-reġistru. One News tkellem ma' Lewis Gatt, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista dwar il-proċess ta' għada fil-għaxija tal-att tal-voti. Il-votazzjoni antiċipata li tintemm fl-10 ta' billej, għaliex il-votazzjoni hija mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' flaxija. Għal-stant ġewwa Trade Fairgrounds id-12 fejn ħajsir l-att tal-voti fl-10 ta' billej xejn tkun spiċċat il-votazzjoni ħajbdew jinfetħu l-kaxxi tal-advance voting, dawk tal-ASCs li jkunu votaw il-ġimgħa bħallum u dawk li jkunu votaw fl-istarijiet. Il-kaxxi ta' dawk il-votazzjonijiet ħajbdew jinfetħu fl-10 ħalli tibda ssir rikonċiljazzjoni ta' dawn il-kaxxi. Madwar Malta u Għawdex se jkun hawn 116 il-post tal-votazzjoni u 700 kaxxa tal-vot. Eventwalment jibdew jaslu l-kaxxi mill-lokalitajiet li antiċipat tibda tasal l-ewwel kaxxa għall-ħabta tal-11 fejn dawn il-kaxxi jibqgħu sejrin fuq il-mejda tal-att tal-voti u jibdew jinfetħu ovvjament bikju daw il-kaxxi ħassir rikonċiljazzjoni tagħhom kaxxa kaxxa. Ovvjament imbagħad għandek dal-proċess jibqa' sejjer sal-ħadd filgħodu għal madwar l-10 ta' filgħodu fejn ikun hemm rikonċiljazzjoni tal-kaxxi kollha tal-votazzjoni madwar Malta u Għawdex. Għall-elezzjoni ġenerali se jkun qegħdin jikkontestaw 86 kandidat f'isem il-Partit Laburista, 70 kandidat f'isem il-Partit Nazzjonalista, 9 kandidati tal-Alternattiva Demokratika u 3 kandidati indipendenti. Mal-elezzjoni ġenerali se jsiru wkoll l-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali f'34 lokalità, 28 f'Malta u 6 f'Għawdex. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali huma eligibbli jivvotaw 189,164 votant, iżda minn dawn 17,549 persuna ma ġabrux id-dokument tal-vot. Minnhom 14,000 huma barranin illi jgħixu Malta. Għalhekk jistgħu jivvotaw għada l-elezzjoni tal-Kunsilli lokali 171,615 persuna. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali se jkontestaw 196 kandidat f'isem il-Partit Laburista, 163 f'isem il-Partit Nazzjonalista, 3 f'isem l-Alternattiva Demokratika u 4 kandidati indipendenti. Is-sibt ħajkun hemm il-votazzjoni tal-Kunsilli lokali. Il-votazzjoni tal-Kunsilli lokali għandna votazzjoni kważi nofs Malta fejn votazzjoni l-istess daw il-kaxxi tal-votazzjoni ħajinżammu fl-Strong Room ġewwa Trade Fairgrounds in-12 u l-att tal-vot tal-Kunsilli lokali mbagħad isir is-sibt ta' wara li jkun is-sibt 16 ta' Marzu.